Għat-tieni sena konsekuttiva, l-għaqda studenteska Pulse rebħet l-elezzjonijiet tal-Kunsill Studenti Junior College. L-istudenti kellhom għażla jivvutaw bejn l-għaqda studenteska Pulse u l-għaqda studenteska Studenti Demokristjani Maltin. Kien għal-ħabta tal-10 ta' filgħaxija li wara jum ta' votazzjoni tħabbar ir-riżultat. Riżultat li ntaqab ċelebrazzjoni kbar mill-istudenti preżenti. Il-President tal-Pulse Ertin Mifsud wera s-sodisfazzjon tiegħu dwar kif għal darb'oħra l-istudenti reġgħu tawhom il-fiduċja. Din is-sena żidna 100 vot distak fuq is-sena l-oħra, dan huwa sinjal ta' fiduċja li l-istudenti għandhom fil-Pulse biex tkun kapaċi kompetenti biżżejjed biex tkompli tmexxi dan il-Kunsill. Mifsud spjega l-viżjoni tal-Pulse għall-istudenti tal-Junior College billan li jkomplu jkollhom l-aqwa esperjenza fih dan il-kulleġġ. Ovvjament li jkun hemm KSJC li jkun ibbażat mhux sempliċement li joffri servizz lill-istudenti, u waħda mill-affarijiet li nagħmlu fihom hu li ma jiddiaqx xogħolhom u anke joħloq b'inizjattivi ġodda, ġifieri ma għall-argument qed inwiedu li nagħmlu refurbishment fil-games room tal-Junior College.